zaza tal-lum u jilli jinżazol nħadder fuq ta' żgur ħaddum għaxaw ħafna preġudizzi mana marbutin keffa waħda jippruva fana f'del ħażin għax isib bosta zaza fiċi jagħmlu ġid da dikkom min dawn isibu u sibu kemm trid bekk narfu dak kollu li hu pożittiv għax is-sassu tal-lum u ħajsibu dejjem attiv minna aħna ġenerazzjoni li nieħdu gost niddevedu flimkien ikun x'ikun il-post nixu dinja ta' teknoloġija għall-anzjani diskurar barranija ġenerazzjoni dik tal-futur waqt li qed nitħaddem nhar ta' nur aħna żaża li jintajru l-enerġija bil-ħajjitna bħal-dinja tal-maġija Għasem fittu il-rifletti fuq ta' kollu li qed ngħid għax maqdir fuqna kemm il-darba tajx kemm smajt nammetti li wkoll perfetti żgur maħniex u biex dejnu l-ħadd ieħor jiddejqunniex ħalluna nagħmlu kollox b'libertà mir-rajna u l-ħin tagħna nagħtu kif minn dejjem aħna tajna ma nibżgħux nieħdu ċans u lesti nippruvaw għax kull sfida preparati biex niffaċċjaw minn aħna Aħna ġenerazzjoni li nieħdu gost niddevedu flimkien ikun x'ikun il-post nixu dinja ta' teknoloġija għall-anzjani diskurar barranija ġenerazzjoni dik tal-futur waqt li qed nitħallek nhar ta' nur aħna żgħażagħ li jintajru l-enerġija bil-ħajjitna bħal-dinja tal-maġija minn ora nibbażjaw, aħna nossu fuq kumment ma nibżax bil-falliment ħafna drabi nisbaljaw għax biex nitgħawnu niċċażjaw deħinna nwasslu l-matul lejna Aħna l-ġenerazzjoni li nieħdu gost niddevertu flimkien ikun x'ikun il-post ngħixu f'dinja ta' teknoloġija għall-anzjani diskurar barranija